l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-pożizzjoni ta' pajjiżna bħala stat neutrali trid tkun rispettata l-ħin kollu. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela f'intervista fuq One Radio fejn enfasizza kif il-Kunsill Ewropew ta' din il-ġimgħa innegozja klawżoli li anke jekk pajjiżi oħra jridu jżidu l-enfasi tagħhom fuq in-nefqa militari, il-pożizzjoni ta' Malta bħala stat neutrali trid tibqa' tkun rispettata l-ħin kollu u li pajjiżna mhux se jkun parti minn dak li ma jemminx fih. Ir-realtà speċifika ta' pajjiżna hija waħda ta' neutralità u non-allineament. U t-tieni parti tal-messaġġ li jmur lil minn dak li tipprovdi l-Kostituzzjoni li wassaltu kollha anke fil-parti tad-diskussjoni mal-President tal-Parlament Ewropew kienet li r-realtà speċifika ta' pajjiżna hija dik ta' pajjiż li jippromovi l-paċi. Mela allura dik ir-realtà wkoll tiġi riflessa u salvagwardjata. Dwar dak li qalet l-oppożizzjoni li l-Prim Ministru qed jgħid ħaġa f'Malta u fi Brussell għal ħaġa oħra, Dr. Abela fakkar x'kien għamel Gvern Nazzjonalista. Daw mhumiex xi konklużjonijiet kif kien jibgħat il-Partit Nazzjonalista fi żmien li kien fil-Gvern, infakkar li kien jibgħat littri ta' qabel l-elezzjoni. Bagħad waħda fuq it-tarzna kien u nafu x'kienet ir-realtà dwarha għax it-tarzna realquhom, bagħad oħra fuq l-insib kien u nafu x'kien l-eżitu ta' dik littra, kemm kisru l-kelma tagħhom mal-poplu. Il-Prim Ministru sostna wkoll kif pajjiżna flimkien ma' 3 pajjiżi oħra naqdu flimkien biex jirrikonoxxu lil Palestina bħala stat. U għalhekk din l-istqarrija li għamilna bejn l-erba' mexxejja nemmen illi faslet it-triq il-qudiem u nemmen ukoll illi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin nkunu rejna triq it-tajba il-qoddim, sa ma rridux ngħidu wkoll fl-iktar parti pertinenti ta' din l-istqarrija li titkellem dwar ir-rikonoxximent tal-Istat Palestinjan meta ċirkostanzi jkunu korretti. Ma rridux ngħidu li dik hija realtà li ċirkostanzi ma jimmaterjalizzaw qatt, imma li tit ukoll li din il-miżura aħna qed narawha wkoll li timmaterjalizzaw ukoll ġifieri fil-waqt li kien hemm diskussjoni li għaddejja għal snin bejn diversi stati għandhom xi rikonoxxu l-Istat Palestinjan jew le, jien nemmen din hija xi ħaġa li għandha titwettaq u li rridu nkunu aħna li nuru triq il-qudiem hemmhekk ukoll.